L-appuntament importanti li jmiss huwa s-sibt li ġej, fejn il-workshops fil-Kungress tal-Partit Laburista jissiġillaw il-linji gwida tal-manifest elettorali. F'intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat spjega kif ix-xogħol fuq ħafna mill-proposti diġà sar. Hemm idejat li jinċert li joħorġu mill-Kungress stess li ħanku qegħdin nikkonsidrawhom, mbagħad wara li l-Kungress japprova l-linji gwida fil-jiem ta' wara nkunu nistgħu li nniedu il-manifest elettorali tagħna li ħajkun superjuri minn tad-darba l-oħra kif qed diġà. Tkellem ukoll dwar il-persuni li għadhom mhux deċiżi u x'se jivvutaw. Innota kif ċertu kwistjonijiet jieħdu fit-tul biex jissolvew u stedinhom jistaqsu lilhom infushom 3 mistoqsijiet. Jienu l-familja tiegħi ninsabu aħjar milli konna 4 snin ilu, il-pajjiż jinsab aħjar milli kien 4 snin ilu, u jekk jerġa' jkun hemm dan il-gvern, il-pajjiż se jkun aħjar? Jekk dan ma jmorrux jivvutaw, qegħdin sempliċiment jagħtu rigal blank check biex min għamilhom l-inġustizzja jerġa' jibda jirrenja fil-pajjiż. U jien ngħid taħt dan il-gvern tista' iddum biex tieħu dak illi ħaqek, imma jekk ikun ħaqek tieħdu. Innota kif fil-waqt li hemm Partit Laburista li l-proposti tiegħu huma kollha maħsuba fin-nefqa tagħhom u minn fejn ġejjin il-flus, il-Partit Nazzjonalista mhux preparat u mhux qiegħed iwieġeb dwar l-ispejjeż tal-proposti tiegħu.